Is-sinkronizzazzjoni bejn id-dipartimenti kollha tal-Korp tal-Pulizija fl-aħħar snin qed tħalli l-frott meħtieġ. Permezz ta' din is-sinkronizzazzjoni deskritt eċċezzjonali, il-Korp qed jagħti aktar importanza lejn il-ġbir tal-intelligenza. Fattur ewlieni li wassal biex il-kriminalità matul is-sena li għaddiet naqset b'7% minkejja li kibret il-popolazzjoni. Sostnew dan l-ispetturi Antoine Cilja u Jeffrey Xikluna mit-taqsimiet tar-Rapid Intervention Unit u tad-Distrett rispettivament. F'waħda mill-vetturi tar-Rapid Intervention Unit One Use segwa mill-qrib il-ħidma matul il-lejl Fit-Toroq Maltin. Għalkemm mhix skwadra investigattiva, lajn assisa tal-uffiċjali xorta rat li jiġbru kull xorta ta' intelligenza biex jilqgħu għar-reati kriminali. L-ispettur Antoine Cilja qal kif din l-intelligenza li qed tinġabar anke matul l-ispezzjonijiet qed tgħaddi lill-iskwadri investigattivi. Iżda barra minn hekk għaddej eżerċizzju ieħor. Niċċekkjaw ir-rapporti kollha li jkunu saru l-ġurnata ta' qabel biex minn hemmhekk noħolqu mappa ta' dawk nistgħu nsejħulhom hotspots fejn nridu nżidu l-preżenza tagħna fihom. B'hekk qed tiżdied il-preżenza tal-Pulizija fit-toroq u qed toffri tip ta' prevenzjoni milli jsiru r-reati. Fl-aħħar sena fid-distretti madwar il-pajjiż iddaħlet sistema ġdida ta' pulizija pajżana fl-ases. Jaħdmu biss undercover u jiġbru l-informazzjoni mit-toroq. L-ispettur Jeffrey Xikluna spjega s-suċċess ta' din l-inizjattiva li qed twassal għat-tnaqqis fil-kriminalità. Bħalissa ġiet mifruxa fuq id-Distrett tal-Belt, id-Distrett ta' Ħalqormi u d-Distrett ta' Ġdid. Jidher li hemm pjanijiet sabiex tiġi iktar mifruxa, dan minħabba r-riżultat li qed ikollu. B'dan kollu l-Pulizija qed tkun pass qabel il-kriminal. ċertu crime, pereżempju jkollok string ta' serq minn ġo residenzi. Tkun tista' tinġabar l-informazzjoni kollha minn dawn il-każijiet sabiex dak li jkun jista' jara ma' dana huwa l-istess bniedem li qed jisraq minn dawn residenzi huwa l-istess modus operandi, eċetera, eċetera. U għaldaqstant tkun tista' aktar tidentifika min qed jikkommetti dawn il-crimes. L-ispettur Xikluna żied li fl-aħħar xhur bosta ingħataw sentenza ta' ħabs li qed isservi ta' deterrent biex tonqos il-kriminalità. Priġunerija effettiva u għaldaqstant speċjalment fil-każijiet ta' pickpocketing. Fil-każijiet ta' pickpocketing dak kien il-main deterrent tagħha. Ġifieri inti dak li jkun meta jiġi arrestat ma mhux jaf biċ-ċerda ħajmur il-qorti jieħel sentenza ta' spiża, meta bdew jingħataw is-sentenzi ta' priġunerija effettiva, hemmhekk stajna naraw it-tnaqqis veru f'din it-tip ta' kriminalità. L-ispettur Antoine Cilja qal li fl-aħħar sena żdiedu r-rates għad-droga bis-sem tar-Rapid Intervention Unit u l-Special Intervention Unit. Da qed nagħmlu ħlietna kollha biex fl-aħħar mill-aħħar inkunu il-garanzija tad-drittijiet tal-persuni kollha li jinsabu Malta, hekk kif stipulat fil-liġijiet Maltin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.